Kienet ilha sentejn ma ssir minħabba l-Covid il-maltemp tertaqqal il-Beltin, iżda s-sibt għalkemm mhux l-10 ta' frar l-emozzjonijiet kienu kbar malli feġġet fil-bieb tal-kolleġjata il-Vara ta' San Pawl. Il-purċissjoni li permezz tagħha ġew fit-tmiemhom iċ-ċelebrazzjonijiet marbuta ma' din il-festa bdiet tal-ħabta tal-5:30 ta' wara nofsinhar malli-rreffija deru ħerġin mill-kolleġjata ta' San Pawl, mument li l-aħħar li rajnieh kien fl-2020 għaliex lanqas is-sena li għaddiet ma kienet saret purċissjoni minħabba restrizzjonijiet. U minkejja li l-għada tal-10 ta' frar, is-sentiment kien l-istess bil-lob tan-nar jakkumpanja l-purċissjoni u d-daqq tal-marċi festivi. Preżenti għall-luq ta' din il-festa kien hemm mijiet ta' persuni li ħonqu strada San Paolo, preżenti wkoll il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech. Il-Vara ta' San Pawl fil-Belt Valletta hija meqjusa fost l-itqal fil-Gżir Maltin u hi xogħol attribwit lil Melchior Regafa. Din il-Vara barokka hija meqjusa bħala kappolavur artistiku b'esperti jgħidu li San Pawl li huwa xogħol tas-seklu 17 hi waħda mill-aktar opri importanti f'pajjiżna. Intant, waqt il-purċissjoni saret ukoll l-istqarrija tal-fidi hekk kif il-Vara ta' San Pawl waslet fi Pjazza San Ġwan din tmexxiet mill-Arċipriet tal-Kolleġjata il-Kanonku Dun David Xilja u aktar kmieni saret ukoll l-attività Marċi Pawlini, organizzata mill-Banda La Vallett flimkien mal-Għaqda tal-Pawlini.